Fl-aħħar sigħat Net News irċieva filmat ta' ġlieda li seħħet fl-aħħar jiem, argument li kif jixtu dawn il-filmati tant eskala li għal xi raġuni mhux magħrufa karozza saqet għal fuq karozza oħra. Min informazzjoni li kiseb dan l-istazzjon l-inċident seħħ fl-ewwel ta' April għal ħabta ta' 7:09 ta' filgħaxija jidher li kien hemm uħud li anke sofrew ġrieħi u kellhom ukoll jiġu kurati fl-isptar. Il-pulizija min-naħa tagħhom ikkonfermaw li seħħ argument bejn numru ta' persuni fi triq l-imrabat ta' Sliema, argument li fis-sigħat ta' wara kompla fi triq Gianni Bencini fl-istess lokalità. Uħud mill-persuni involuti f'dan l-argument għamlu rapport fl-assata ta' Sliema fejn irrappurtaw li kien hemm nies li weġġaw ħafif. Il-pulizija mill-investigazzjoni tagħha identifikat lil persuni kollha li kienu involuti u anke ħarġu l-akkużi fil-konfront tagħhom. Fil-ġranet li ġejjin dawk involuti fl-argument mistennija jitresqu l-qorti.